Nibda? Ejja. Mela, kanzunetta li ġiet fl-ewwel post mill-kategorija talent żagħżugħ. Ejjew nieqfu kantanta Angelika Portelli, klim Joe Kirkop u mużika Miriam Christine. Angelika Kirkop. Portelli. Portelli. Sar il-ħin issa. Angelika. Rebbieħa tal-sezzjoni Talenti ġodda f'din l-20 edizzjoni tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. ċabċipa kbira lill-Angelika. Niġu għal premju televoting u għallura il-kanzunetta li kienet il-favorita ta' dawk minnkom li battu il-fema ta'kom permezz ta' telefon. Il-kanzunetta Fjamma, klim ta' Gerald James Borch, mużika ta' Philip Vella, il-kanzunetta interpretata minn Deborah C. Mela Deborah rebbieħa tal-premju, nistaw l-premju popolari fil-konkors din is-sena. Deborah! Min jafxet jiġri hemm wara għandi kurzita. Ejja, sar il-ħin għax tinqum għal-breakfast show fil-ħodu. ċabċipa kbira, Deborah C. Ekki, Deborah C. Rebbieħa tal-premju popolari, grazzi għat televoting ta'kom li esprimejtu il-fema ta'kom. Proset Deborah. Proset ukoll iż-żeffina li jakkumpanjaw il-Deborah fil-performance tagħha llum. U niġu issa għatħabbir tal-ewwel 3 pożizzjonijiet fil-festival din is-sena. Philip Vella u Gerald James Borch nsejħulhom hawnhekk on stage ukoll biex jieħdu il-kompożituri rebbieħa tal-kanzunetta li rebħed dan il-premju popolari. Old timers it-nejn, insomma, mandom l-ebda introduzzjoni. Mela, wasalna issa. It-tielet post, second runner-up. Il-kanzunetta Eternità. Klim ta' Rita Pace, mużika ta' Mark Cicluna, Janice Manjon. Janice Manjon mela second runner-up fil-konkors din is-sena. Kif għadna kompożizzjoni ta' Rita Pace li kienet ukoll waħda mill-kantanti parteċipanti fil-konkors li assistejna għalih illum. Mela, il-kanzunetta klassifikata it-tieni, il-first runner-up. Kanzunetta, skont id-daqqa żifna, kantanta Albertine u l-qamħa, klim Giovanna Tart u mużika Dominic Cini. U nasab hawnhekk se jitilgħu ħafna nies issa mhux Ekku, issa li. kantanta waħda u vera. Emmi Albertine, ċabċipa. Il-kanzunetta ikklassifikata it-tieni. Briju kbira hawnhekk. Ekku. Giovanna Tart, Nsejħu li Giovanna Tart jitlaw hawnhekk ukoll. Emmu. Proset kbira. U wasanna għal-moment l-aktar mistenni, dak li fejn ħabru il-kanzunetta rebbieħa ta' din l-20 edizzjoni tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. Il-kanzunetta Brida tal-Azzar, kantant
Mike Spiteri, kompożizzjoni ta' Rea Juice kemm il-klim kif ukoll il-mużika. Mike Spiteri, kantant li ħasem tal-konkors ma nafx kemm il-darba, u din hija l-ewwel darba li qed jiġi dikjarat bħala ir-rebbieħ tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. Sinjuri, Mike Spiteri! U Rea Juice, responsabbli mill-klim u l-mużika ta' din il-kanzunetta Brida tal-Azzar. Proset tassew. Mela proset lil Mike, proset Rea Juice. U propju din id-dera ta' Mike li fl-axħar nisrejdu għek innexilu jirbaħ il-konkors Kanzunetta fl-axħar għamilta Mike. Wara ħafna snin irnexxieli darba. Tajjeb, ħanalqu l-nistar il-ħin, proset mill-ġdid. Jina u Elaine fissem l-organizzaturi nixtiequ nirringrazzjawkom, grazzi tal-preżenza tagħkom hawnhekk il-lejla, kemm intom u anki intom li segwejtuna permezz ta' Net Television. Issa nħallukom tisimgħu il-kanzunetta rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza 2011. Jina nilek musta sellimlek għalissa, għalix infakkarkom li għanna Dopo Festival li xandar bħalada ġimma wara l-aħbarijiet ta' 8:15 nisimgħu l-kummenti tal-kantanti kompozituri, insomma, kull min kellu x'jaqsam ma l-edizzjoni ta' din is-sena ta' dan il-konkors. Sinjuri, miġdid, nawguralkom il-lejl it-tajjeb u nisimgħu l-kanzunetta rebbieħa tal-konkors din is-sena Brida tal-Azzar, Mike Spiteri. Grazzi l-kulħadd, grazzi. Ma nafx issa nkantaħ. Tina xejn. Ejjew, dejja tfal tiegħi. Naraw mad-dinja kollha popli sħaq fl-aħbarijiet iħassu bejn. Fejn il-mara tiegħi? Ejjew nakrejja ġbik. Brida tal-Azzar, nagħtu semma nuru solidarjetà. Rajna kif ħakim akbar kellhom iċedu ukoll. Fejn hemm l-għadda hemm is-saħħa nirfu l-kol. Jiena ma nafx, però nixtieq ringrazzja kulħadd dawk li sapportjawni lil kulħadd. Verament qed iħossni kommoss u emozjonat għaliex wara ħafna snin dal-festival irnexxieli nilħu. Grazzi mill-qalb il-kulħadd. Brida tal-Azzar, kollox possibbli. Nagħtu semma u nuru solidarjetà. Rajna kif ħakim akbar kellhom iċedu ukoll. Fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa nirfu wkoll. Mumenti ta' prova hemmhekk trid turi xejn. Mhux ta' barsi li ma fehmx. Neħħi l-maskra wajt minn Brida tal-Azzar, kollox possibbli. Nagħtu semma solidarjetà.
Rajna kif ħakim akbar kellhom iċedu ukoll fejn hemm laqda hemm is-saħħa fejn hemm laqda hemm is-saħħa nirbħu l-koll. Lej tajjeb, I love you. Grazzi. Grazzi kulħadd. Dil-familja tiegħi ta'. Grazzi.